Lejlet jum il-mara, il-Prim Ministru Roberta Bela ħabbar żewġ proposti li jinsabu fil-manifest elettorali l-ġdid tal-Partit Laburista li jinċentivaw aktar nisa jidħlu fid-dinja tax-xogħol. F'intervista ma' Ronald Briffa f'Marsaxlok, il-mexxej Laburista tkellem dwar realtà tan-nisa li qatt ma ħadmu li għandhom aktar minn 40 sena u li qed isbuha diffiċli jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Għal dawn in-nisa, il-Partit Laburista qed jipproponi li tingħata rifużjoni ta' 30% tal-paga fuq medda ta' 3 snin sa massimu ta' 6,000 euro lil dawk li jimpjegaw nisa li għandhom aktar minn 40 sena u li kienu inattivi fis-suq tax-xogħol. Se nkunu qegħdin inħabbru proposta ambizzjuża oħra fil-manifest elettorali tagħna fejn għal dawk in-nisa il fuq minn 40 sena li qatt ma kienu fis-suq tax-xogħol, fid-dinja tax-xogħol, se nkunu qegħdin inħallsu sa 30% tas-salarju tagħhom sa 6,000 euro, ħajkun hemm dak iż-żewġ cappings, għal medda ta' 3 snin biex bekk ninċentivaw iktar employers illi jimpjegaw minn din il-kategorija partikolari ta' nies. Il-Prim Ministru semma wkoll in-nisa fit-tmexxija, mhux biss fis-servizz pubbliku u l-politika imma anke fil-privat. Qal li biex tkun inċentivata aktar il-preżenza tal-mara fit-tmexxija fil-privat, il-Partit Laburista qed jipproponi li kumpaniji li ħadmu aktar minn 50 persuna u jkollhom 40% ta' tmexxija eżekuttiva tagħhom nisa jingħataw tax credit sa massimu ta' 50,000 euro. Miżura oħra li għandna fil-manifest elettorali tagħna hija illi għal dak il-kumpaniji li ħadmu 50 persuna jew iżjed u li għandhom 40% ta' tmexxija tagħhom li hija nisa, fil-headship positions, fil-pożizzjonijiet ta' tmexxija, se nagħtu tax credit b'saħħtu ħafna ta' 50,000 euro. Intant fil-bidu tat-tielet ġimgħa tal-kampanja elettorali, il-mexxej Laburista tkellem dwar il-kandidatura b'saħħitha li għandu l-partit li jmexxi u dwar l-esperjenzi umani li qed jiltaqa' magħhom ta' kuljum meta jidħol fid-djar tan-nies. Qal li se tkun ġimgħa oħra pożittiva tal-laqgħat man-nies u anki impenji barra minn xtutna minħabba l-kriżi fl-Ukrajna. Temm jgħid li f'dan il-vjaġġ politiku se jkomplu jitresqu aktar ideat il-qudiem biex il-ħajja tan-nies tkompli tinbidel għall-aħjar.